Grazzi għall-MFA Sport Plus, pajjiżna se jospita aktar taħriġ għal timijiet barranin. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn iċ-chairman tal-MFA Sport Plus, Jason Micallef, spjega kif permezz tas-servizz li tagħti din l-organizzazzjoni qed ikun hemm aktar professjonalità fil-futbol. Bil-ħidma tul din l-aħħar sena pajjiżna kien se jospita lill-klabb ta' Manchester United għal 8 tim f'Settembru, iżda minħabba restrizzjonijiet mill-Gvern Ingliż minħabba l-pandemija tal-COVID-19 l-attività tħassret. Permezz ta' klabs li ġu f'pajjiżna ikun qed jikber it-turiżmu sportiv kif spjega Micallef ma' One News. Nemnu ħafna bil-kbir fit-turizmu sportiv aħna bħala direzzjoni governattiva u allura l-MFA Sports Plus qed tagħmel xogħol f'dak li għandu x'jaqsam ma' training camps illi kemm jista' jkun inkunu assidwi biex jiġu kemm jista' jkun Malta qed nitkellmu li b'mod ġenerali jgawdi minnhom kulħadd. Waqt din il-konferenza intqal kif minn dan l-istaġun permezz ta' din l-organizzazzjoni il-klabs Maltin li ħadu sehem fil-kompetizzjonijiet Ewropej kellhom ospitalità mill-aqwa meta kienu qed jilagħbu barra minn xtutna.